Fi protest ġudizzjarju li preżenta fil-qorti l-avukat Jason Azzopardi sostna li huwa qed ikun is-suġġett ta' kampanja koordinata ta' attakki minn Yorgen Fenech li qal rrid jeliminah fl-2019. Jason Azzopardi ressa il-protest ġudizzjarju wara li l-ġurnal Malta Today żvela li l-avukati ta' Yorgen Fenech kienu ippreżentaw proċeduri kontra l-Kummissarju tal-Pulizija f'tentattiv biex Azzopardi u l-blogger Manuel Delija jgħaddu proċess talli provaw jinfluwenzaw imħallef. Fil-protest Azzopardi ċaħad din l-allegazzjoni u argumenta li r-rifjut tal-pleċ moti minn Grixti fi 19 ta' Wissu ma kien influenzat minn ħadd u enfasizza li raġunijiet tar-rifjut kienu identiċi għad-digriti l-oħra kollha li jirrifjutaw il-pleċ ta' Fenech mill-qorti tal-Maġistrati sal-qorti kriminali. Luke Daniel Jones li fil-bidu ta' dan ix-xahar spiċċa midrub f'tinje kien qalab kollox 6 daqqiet ta' sikkina f'sidru, f'onqu, f'daru u f'wiċċu. Kien sieħbu li qallu li kien mimli dmija li x'dak il-ħin ma ħass xejn imma aktar tard spiċċa biex intilef minn sensieħ. Dan ħareġ fil-qorti mix-xhieda ta' Jones innifsu meta komplet il-kompilazzjoni fil-konfront tal-allegat aggressur Hisham Ali Abu Angilla u saħaq li l-aggressur kellu ġlieda kbira ma' ħabib tagħhom it-tnejn u li hu prova jwaqqaf din il-ġlieda bejn sħabu u kien hawn fejn spiċċa aggredit b'sikkina u sussegwentament iddaħħal l-isptar. Abu Angilla Libjan ta' 38 sena qed jiġi mixli bl-attentat tal-qtil ta' Jones, Ingliż ta' 21 sena. Każ li kien seħħ ftit wara l-5 ta' filgħodu fis-6 ta' Wissu li għadda. Il-Libjan qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi. Il-kompilazzjoni se tkompli nhar l-4, 6 ta' Ottubru. Raġel ta' 41 sena mix-xara Għawdex li kien ġi kundannat 3 snin ħabs li allegatament ħaraq garax mikri lil mara li allegatament dejjem irrifjutatu ġie liberat mill-qorti tal-appell minħabba nuqqas ta' provi ċari fil-każ. L-imħallef Consuelo Sherry Herrera qalet fis-sentenza tagħha li dan il-każ kien mibni fuq provi ċirkostanzjali u ma kien hemm l-ebda provi reali li Jimmy Mifsud li huwa care worker kellu jinstab ħati tagħhom. Il-fatt li nstabet mera ta' karozza fl-inħawi tal-inċident meta l-karozza tiegħu kellha mera nieqsa u l-fatt li l-filmati ta' CCTVs jindikaw li hu kien fil-viċinanzi meta l-garaxx ngħata n-nar ma jfissirx li kien hu li qabbad dan in-nar. Fis-sentenza il-qorti qalet li l-pulizija setgħu kienu aktar attenti kif investigaw dan il-każ li kien seħħ fil-11 ta' April tas-sena l-oħra.